Tlesta l-proġett ta' Rinnovar b'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro fl-Assisted Reproductive Technology Clinic fl-Isptar Mater Dei li joffri servizzi lil ġenituri prospettivi li qed jaffaċċjaw sfidi ta' fertilità. Dan il-proġett li ġie inawgurat mill-Ministru għas-Saħħa Ġew Tinabela kien jikkonsisti f'żieda fil-footprint tal-laboratorji struttural mill-ġdid tal-ambjent intern fejn jidħlu air pressure cascades, air changes u air filtration biex tiġi żgurata l-kwalità, installazzjoni ta' tagħmir għal monitoraġġ biex tiġi protetta s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema kif ukoll tibdil tat-tagħmir kritiku. Il-Ministru qal li l-aċċess għall kura tal-fertilità huwa dritt tal kull pazjent. Għaldaqstant, permezz ta' dan l-investiment, il-Gvern qed ikompli jagħti sosten b'saħħtu favur is-soċjetà. Dan is-servizz huwa miftuħ għal kull koppja, individwi u familji differenti. Għal-Gvern huwa importanti ħafna li insostnu liċ-ċittadini biex jiffurmaw familji. Allura, illum ġewwa l-Isptar Mater Dei qed ninawguraw ir-rinnovar tat-teatru ta' l-IVF. Dan huwa l-ispazju fejn il-mezzi, it-teknoloġija ta' l-IVF hija possibbli. Sar investiment ta' 3.2 miljun euro ta' ġdid, materjal, kimiċi, imma importanti immens ir-reklutaġġ u it-taħriġ tar-riżors uman. Il-Ministru sostna li dan l-investiment f'din il-klinika huwa simbolu ta' eċċellenza fis-settur pubbliku fejn is-servizzi tas-saħħa b'xejn f'pajjiżna huma b'saħħithom u jistgħu jikkompetu ma' kwalunkwe servizz privat. Huwa semma wkoll kif mill-2013 sal-lum diġà twildu 756 tarbija bil-mezzi tal-IVF fl-Isptar Mater Dei u l-privat waqt li bħalissa hemm ukoll stennija għal 148 twelid ġdid. Mill-2022 li hawn il-Gvern ukoll irrifonda lura 2,800,000 euro fi spejjeż li jagħmlu l-familji għal mediċini assoċjati mal-IVF.